Numru mdaqqas ta' deputati nazzjonalisti l-ħadd filgħaxija iltaqgħu mingħajr il-kap nazzjonalista wara r-rapport tat-Times li Adrian Delija kellu komunikazzjoni kontinwa ma' suspettat mandant tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, Yorgin Fenech. Ir-rapport tat-Times jgħid li Delija kellu messaġġi ma' Fenech wara li kien magħruf li n-negozjant huwa s-sit tal-kumpanija 17 Black. Din il-laqgħa li damet għal aktar minn 3 sigħat saret anki jekk il-kap Adrian Delija ħareġ stqarrija l-ħadd filgħodu. Isostni li se jlaqqa grupp parlamentari aktar tard din il-ġimgħa. Iżda ċertu deputati ħassew li għandhom jiltaqgħu xorta mingħajru mill-aktar fiss f'mossa meqjusa bħala waħda ta' sfida għall-kap. Fost id-deputati preżenti f'din il-laqgħa li għall-bidu saret mingħajr Delija kien hemm Jason Azzopardi, Carola Kulina, Beppe Fenekadami, Ryan Kallus, Ivan Bartolo, Karl Guder, Claudette Buttigieg, Kevin Kotajjar, Chris Sajt, Claudio Grech, Stephen Spiteri, Mario Damarco, David Take, Roberta Mezzola, David Casa, Kristi De Bono u Herman Schiavone. Dawn l-aħħar żewġ deputati kienu meqjusa bħala deputati lejali lejn il-fazzjoni Delija, iżda fl-aħħar ġimgħat kompla joħroġ ċar li qed jiddistakkaw ruħhom mill-kap. Il-kumplament tad-deputati ġejjin mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil u fi frar li għadda kienu parti minn dawk imsejħa bħala 17 l-eroj blu. Il-bieb prinċipali tal-istamperija kien magħluq, iżda ċertu deputati deru deħlin mill-entratura tal-Media Link. Il-ħadd filgħodu Times rapportat ukoll li bosta deputati kienu rrabjati għall-aħħar rapporti svelati dwar Delija. Iktar u iktar għaliex sa ftit tal-jemilu Delija ċaħat li kellu kuntatt ma' Yorgin Fenech wara li kien magħruf li huwa s-sit ta' 17 Black. Dawn id-deputati jinsabu rrabjati għaliex qed isostnu li Delija gideb u wisq iżjed gideb lilhom. Kif sar magħruf li għaddejja din il-laqgħa barra d-dar ċentrali, inġemgħu xi nies ta' Delija u li dawn dejjem ġie bżonnhom il-kap meta kien hemm mirrieti tajjarlu rasu. F'mument minnhom anke l-kap Adrian Delija ġie rapportat li der dieħel fl-istamperija u bekk nifhmu li daħal fil-laqgħa li sejħet mingħajru. Dan l-aħħar żvilupp isegwi dak li ġara sa żewġ teħdut ilu meta f'laqgħa storbjuża Delija affaċċja deputati wara allegazzjonijiet serji li saru li hu ġie offrut flus mant Yorgin Fenech biex il-kampanja ta' David Casa tkun imminata u dan ma jitlax fil-Parlament Ewropew fl-aħħar elezzjoni li saret f'Mejju tas-sena l-oħra. Din l-allegazzjoni saret minn David Take, illum deputat tal-Partit Nazzjonalista u ssemma wkoll Pierre Portelli. Intant tal-ħabta tal-10 ta' bil-lejl, Jason Azzopardi, David Take u Carola Kulina ħarġu f'daqqa. Sorsi fid-dar ċentrali sostnew li dawn it-tlieta kienu l-perċimes fl-organizzar tal-laqgħa u l-aħħar rivolta kontra l-kap. Il-kap tagħkom illum qal li se tkunu qed tintaqgħu il-ġimgħa d-dieħla li ħassejtu l-bżonn li tiġu hawnhekk. Assolutament l-ebda komment x'nagħmlu. Filwaqt li deru jitbismu fosthom Carola Kulina, Jason Azzopardi ma riċi wieġeb għal mistoqsijiet ta' One News u minflok għallilna li Liverpool rebħu. Mhux fiduċja fil-kap Adrian Delija? Il-Liverpool irbaħna 2 xejħi. Mhux hekk qed insaqsik jiena, qed insaqsik jekk għandekx fiduċja fil-kap Adrian Delija. Domna imma ħadna l-liga ejja, ma nistax nikkummenta ejja. Intant ftit wara l-10 ta' bil-lejl infetaħ il-bieb prinċipali tal-istamperija u għalhekk il-ġurnalisti stennew li l-kap Adrian Delija se joħroġ u jagħti l-kummenti. Iżda f'mument minnhom ġie notat li l-karozza ta' Delija ma deritx iżjed fl-akwati u ftit wara sar magħruf kif Delija żgiċċa u bekk ma qaċa l-kummenti tal-ġurnalisti. Jekk kien hemm xi dubju dan inqata' l-ħabta tal-10 ta' bil-lejl meta d-dar ċentrali ntfiet u nagħlaq il-bieb tal-Maduma filwaqt li n-nies ta' Delija ntalbu biex imorru lura d-dar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.